Bl-iswed fuq l-abjat il-Partit Laburista kien infurmat u kellu l-pariri tal-Kummissjoni Elettorali fis-sens li jekk il-mozzjoni dwar id-divorzju kienet se titressaq kif fil-fat tressqet mill-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat, 2800 żagħżugħ ma kinux se jkunu inklużi fir-Reġistru Elettorali u għalhekk ma kinux se jivvutaw. Dan kien żvelat mis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borch Oliver meta ħasem fil-programm Disset fuq Television Malta flimkien mas-Segretarju tal-Eżekuttiv tal-Partit Laburista. Lidia Bela, il-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista tad-dettalji ta' dawn iż-żewġ pariri mod jagħmel il-Kummissjoni Elettorali. Il-Partit Laburista taf illi kellu parir darba darbtejn mill-Kummissjoni Elettorali ta' kif kellhom jimxu qabel il-mozzjoni issa, qabel l-emenda tal-mozzjoni fis-16 ta' Marzu. Ġifieri qabel għaddiet mill-Parlament. Qabel għaddiet mill-Parlament. Il-Partit Laburista taf inti li kellu parir ta' kif kellu jimxi il-kap tal-Oppożizzjoni? Taf li kemm hemm parir minnaħa tal-Kummissjoni. Jiena fit-tlieta ta' Marzu diġà kien hemm in-negozjati bejn il-ġiġ ta' Marzu. Kwestjoni ta' negozjati. Il-Partit Laburista kien infurmat. Peress li nstab kunsens fit 22 peress li kien hemm kunsens fit 28 ta' Mejju. Fuq 28. Fuq 28 ta' Mejju. Qabel il-mozzjoni il-Partit Laburista, Louis Gatt, kien infurmat illi irrid jekk kellu jintuża ir-Reġistru Elettorali ta' April, kellu joħroġ fit 18 ta' April. L-unika ħaġa li kellu jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni kien illi minn flok jgħid fi 15 il-ġurnata, jgħid fi żmien xahar. Kellu dan il-parir il-Partit Laburista fit-tnejn din hija l-ewwel darba li qed toħroġ Renov dan il-programm. Fit-tnejn 20 ta' frar u fil-15 ta' Marzu. Il-pożizzjoni tas-Segretarju tal-Eżekuttiv Laburista Lidia Bela kienet li l-mozzjoni Laburista ma kinitx illegali u li l-Partit Nazzjonalista kellu jkunu li jressaq l-emendi għalija fil-Parlament jekk jemmen hekk. Paul Borch Oliver sostna li jitmexxiew ir-responsabilità tal-mozzjoni kienet kollha kemmi tal-mexxej Laburista Joseph Muscat li minkejja l-pariri li kellu baqa' jippersisti fl-iżball anke rrid li biex dan l-iżball ikun irranġat tinkiser il-liġi billi irrid tinżamm li tiġi pubblikata. L-uffiċjali taż-żewġ partiti trattaw ukoll is-soluzzjonijiet għal din il-kontroversja bis-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista jispeċifika x'għażliet kellu l-kap tal-Oppożizzjoni biex jirranġa l-iżball tiegħu. Is-soluzzjoni kienet sempliċi: jersaq quddiem il-Parlament, jammetti n-nuqqas tiegħu, però naħseb li huwa superb biżżejjed li ma jagħmilix, tajjeb iktar milli jitfaħħa fuq ħadd ieħor, tajjeb, u tiġi emendata dik qabel ma joħroġ ir-rit.